Matul il-jum tal-erba fil-Knisja Arċipretali ta' Ħażebbuġ ingħatat l-aħħar tislima lil Josephine Xwireb li tilfet ħajjitha wara battalja kiefra kontra l-marda tal-kanċer. Kienu 20 dawk li ħonqu din il-Knisja sabiex isellmu il-memorja ta' Josephine għall-aħħar darba. Fl-omelija tiegħu iċ-ċelebrant Albert Buħaġar iddeskriva lil Josephine bħala persuna li tul ħajjitha għarfet tuża it-talenti li ta' Alla għal ġid tal-oħrajn. Iċ-ċelebrant irrimarka li x-xogħol ta' Josephine fil-qasam tas-saħħa kien għaliha vokazzjoni li hija xita sabiex taqdi tgħin u twassal faraġġ u imħabba. Fiċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja tagħha Josephine Xwireb kienet deskritta bħala persuna pożittiva u reżiljenti u li dak li talmet dejjem rat kif għamlet biex qasmitu ma' ħadd ieħor. Fader Albert stqar li Josephine kienet mara ta' inizjattiva li dak li toħlom bih tagħmlu. Qal ukoll li kienet mara li qatt ma qatet qalba u li kienet taf tħobb u kull fejn tkun ixxettel l-imħabba. U temm b'appell biex kull wieħed u waħda minna ngħixu l-preżenza tagħha fl-imħabba li ngħaddu lil ħadd ieħor filwaqt li appella lil kulħadd sabiex bħalma għamlet Josephine tul ħajjitha iħadmu t-talenti li żejjinhom bihom Alla billi jużawhom biex ikattru il-ġid li minnu igawdi ħadd ieħor. Josephine Xwireb li oriġinarjament kienet minn Għawdex kienet kandidata tal-Partit Nazzjonalista u ikkontestat l-elezzjoni ġenerali fl-2022. Għal-funeral ta' Josephine Xwireb attendew ukoll l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u numru ta' membri parlamentari.